Sena wara l-elezzjoni ġenerali u 11-il xahar bogħod mill-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, stħarriġ tal-Gazzetta It-Torċa juri distak bejn il-partiti ta' madwar 55,000 vot favur il-Partit Laburista. Meta n-nies intervistati ġew mistoqsija lil liema mexxej ta' partit jafdaw l-aktar, 62.8% għażlu lil Joseph Muscat, filwaqt li 36.6% għażlu lil Adrian Delija. Dawk intervistati kienu mistoqsija wkoll lil liema partit politiku jivvotaw f'każ ta' elezzjoni ġenerali għada. Hawnhekk 58.5% għażlu lil Partit Laburista u 40.7% għażlu lil Partit Nazzjonalista. Biex id-distak bejn il-mexxejja huwa dak ta' 26.2% u dak bejn il-partiti huwa ta' 17.8%. Dawn ir-riżultati ipoġġu lil Partit Laburista f'pożizzjoni aktar b'saħħitha minn dik ta' qabel Ġunju tas-sena l-oħra. Dan hekk kif dan l-istħarriġ żdiedu bi 3.5% in-nies li jażlu lil Partit Laburista meta mqabbel mal-istħarriġ li sar f'Ġunju tas-sena l-oħra. Dan l-istħarriġ sar minn Dr. Vincent Marmara, statistiku u riċerkatur bi professjoni, li l-istħarriġ tiegħu fl-aħħar elezzjoni kien l-aktar wieħed korrett li bassar eżatt kemm se tkun id-differenza ta' voti bejn il-partiti.